qed impoġġu il-karru qabel iż-żiemel. Il-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġust qal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Marsa Scala sigħat wara li sar magħruf li Transport Malta kienet ħarġet proposta għal bini ta' marina propju fil-bajja pittoreska ta' Whitty Line. Aġust qal li minflok ma saret konsultazzjoni ma' residenti u studju tal-impatt li se jkollu dan il-proġett fuq l-ambjent u d-dinamika ta' Marsa Scala, l-awtoritajiet marru mill-ewwel għal stadju ta' tender minn wara dar l-iskalin. Dana mhuwiex sewwa, dana mhuwiex il-mod kif taħdem, aħna napprezzaw il-bżonn li jsiru investimenti anke fin-nofsinhar ta' Malta, anke li jqajmu l-interess turistiku f'dawn iż-żoni, iva, napprezzaw dan il-bżonn u aħna wara dan il-bżonn, iżda dan irid isir b'mod proporzjonat u li jibda mir-residenti, jibda mill-komunità u mhux jikkonsidra l-komunità bħala xi tip ta' konsiderazzjoni sekondarja jew aħħarija wara li diġà kollox ikun miftiem. Min-naħa tiegħu John Baptist Camilleri li hu l-Minority Leader fil-Kunsill Lokali ta' Marsa Scala u kandidat għall-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista qal li dan il-proġett l-ewwel ġie ppreżentat bħala breakwater. Però is-sorpriża kienet li dan mhu breakwater, anzi dan huwa tista' tgħid proġett massiġġ li l-bajja kollha tħad tiġi fgata minn ġewwa sa barra bħala jott marina. Jiena li nista' ngħid huwa li l-feedback tar residenti hija negattiva f'dak is-sens illi dina ħadd biddel l-istil u l-karattru ta' Marsa Scala. Marsa Scala għandha karattru u Marsa Scala tradizzjoni tagħna hija wkoll ta' post illi ikonna dajes fih, però żgur mhux il-karattru li Marsa Scala tiġi kollha qarbli u jottijiet kif forsi qed ikun propost dan il-proġett. Dil-konferenza tal-aħbarijiet kellem ukoll Eril Kutajjar, kandidat ieħor tal-Partit Nazzjonalista, li qal li proġetti bħal dawn ma jistgħux isiru mingħajr konsultazzjoni ma' residenti u saħaq li l-leħen tal-iskalin irid jinstema'. Wieħed importanti illi meta jiġi biex jieħu pożizzjoni dwar dan il-proġett taħħari irid jara x'qegħdin jgħidu n-nies. Jiena nissa dalgħodu il-feeling illi qed nieħu huwa illi dan il-proġett se jbiddel il-mod kif nafu il-Marsa Scala sal-ġurnata tal-lum. Sija il-parti fejn jinsabu id-dajes hawnhekk, dajes tradizzjonali, u sija wkoll il-parti iktar il-fuq fejn huwa rinomat ukoll għal baħar sabiħ illi fih ħafna nies u ħafna familji jiġu igawdu u jowmu fix-xatt sabiħ ta' Marsa Scala. Il-pjanti pubblikati minn Transport Malta juru proġett kbir li jieħu l-bajja kollha mill-Knisja l ġewwa kif ukoll parti sostanzjali il-barra minn din iż-żona. Tkopri l-arja kollha ta' fejn hemm il-pitch ta' Marsa Scala u jasal kważi sal-parti magħrufa bħala il-Bajda u s-Sewda, żona popolari ħafna għall-hawn fost residenti tan-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li gvern ġdid nazzjonalista jwettaq valutazzjoni tal-impatt ambjentali u ekonomiku qabel ma jikkonsidra dan l-iżvilupp u jkun żgur li jikkonsulta b'mod sħiħ ma' residenti u negozji biex żvilupp bħal dan ma jkunx qed itellef mill-kwalità tal-ħajja tagħhom.